Diversi għaqdiet volontarji li jaħdmu fil-qasam tal-ħarsien tal-annimali ingħataw bejnietom donazzjoni ta' 56,000 euro biex ikomplu jtejbu s-servizzi diġà offruti lill-annimali abbandonati. F'konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Clint Camilleri u Segretarju Parlamentari għal-għaqdiet volontarji Clifton Grima ingħat li l-iskema tajn lis-santwarji f'pajjiżna jagħtu dar lill-annimali li jiġu abbandonati fit-toroq. Is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri qal li l-iskema magħrufa bħala Adoptions Through NGOs qed tmur pari passu mal-iskema mħabbra ftit tal-ġimgħat ilu li permezz tagħha l-Gvern qed jagħti 150 euro għal kull annimal li jiġi adottat mill-familji Maltin u Għawċin. U dawn il-familji għandhom żewġ options. Jew wara li jippreżentaw ir-receipts li jkunu taw kura fuq dan l-istess annimal adottat jieħdu il-150 euro, jew inkella bl-option tagħhom, bi pjaċir tagħhom ukoll jistgħu jiddereġu lid-dipartiment sabiex il-150 euro tingħata direttament bħala donazzjoni lis-santwarju u din l-istess donazzjoni ma tħassar xejn mill-flus li diġà jkunu ħadu il għaliex ikunu għenu lill-Gvern dawn is-santwarji sabiex isibu familja għal dawn l-istess annimali. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima nota li b'dan il-mod il-Gvern qed jgħin lill-voluntiera li jagħmlu sagrifiċċji kbar matul is-sena fl-għaqdiet volontarji tagħhom. U ma taw ħajr lil dawk kollha li qed jagħmlu xogħol imprezzabbli fil-ħarsien tal-annimali f'pajjiżna. F'dawn l-għaqdiet mhux governattivi li jagħmlu xogħol f'dan is-settur partikolari jkunu jistgħu jkomplu jżidu il-ħidma tagħhom allura jkunu qegħdin jagħmlu prodott u ħidma aktar effettiva. Naħseb li dan huwa biss eżempju ċar ta' kemm aħna committed bħala Gvern li nkomplu ngħinu l-għaqdiet tal-volontarjat illi rrid ngħid li għandhom rwol importanti ħafna fis-soċjetà Maltija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.